Karrijiet u maskaruni iżgħar minn dawk li mdorrijin naraw fi frar, iżda l-istess atmosfera sabiħa ta' briju u divertiment. Dan fit-toroq ta' Buġibba u l-Qawra fejn is-Sibt filgħaxija ingħata bidu għas-sitt edizzjoni tal-Karrijiet tas-Sajf. Edizzjoni li matula ħadu sehem numru rekord ta' karrijiet u 11 il-kumpanija ta' sfin. Fil-fatt 13 il-karru b'temi differenti ipparteċipaw f'dan il-karnival. Minn buffi sa karru ta' kok u oħrajn ta' karattri differenti fosthom ta' Michael Jackson u tal-Smurfs. Kollu xogħol id-dilettanti tal-karnival li jkunu ilhom xhur jippreparaw. Għalina dilettanti tas-sajf il-karnival ġej fil-kalendarju tagħna fix-xitwa bħalma jafu għandna spettaklu ġolberg u issa daħal fl-istorja tal-karnival ta' li ġu ġol Qawra minn Buġibba minn San Pawl nibqgħu niżilna ġol Qawra. Daħal fil-kalendarju tagħna minn sena l-oħra tikber. Tikber u n-nies jridu li jridu għax dejjem n-nies dejjem iżidu minn sena l-oħra. Għalija karnival fis-sajf sabiħ għax neħen għadik it-tgħix li kellek fix-xitwa u fis-sajf tkun iżgħet relax. Sa mis-sitta ta' filgħaxija mijiet ta' tfal, żgħażagħ u anzjani inġabru fil-pjazza ta' Buġibba biex isegwu l-ġostra. Tradizzjoni laqtet lajn ukoll ta' bosta turisti li kienu preżenti u li gawdew misfin il-mużika u l-atmosfera ta' ferħ li joħloq il-karnival tas-sajf. Ferħ kbir. Tieħdu pjaċir li apparti tax-xitwa għandkom il-karnival fis-sajf ukoll? Iva. Għax nħu għos nisfen ħafna nħobbu karnival. Għal din is-sena kien hemm ukoll rotot ġodda u itwal bil-għan tintlaħaq aktar il-komunità kummerċjali tal-Qawra u Buġibba. Dejjem iqajjem atmosfera għax għandi l-ħanuta u n-nies xi ftit jew jiżdiedu. Iva x-xogħol tiegħi huma jkun moħħhom fil-karrijiet u dal-affarijiet imma l-atmosfera tagħmel tajjeb għax hawnhekk fix-xitwa ghost town, allura noħdu gost b'daqsxejn briju fis-sajf.